Kollox patata. Le, ħadd mhu se jkun f'Sakra ma jara xart. Is-sitt edizzjoni tal-Festival Agrarju tal-Patata se jsir il-ħadd 27 ta' Mejju f'Misraħ il-Maqluba fil-Qrendi. Hekk kif morna falqa fejn kienet tinqala l-patata għal dan il-festival, ġie spjegat li din l-attività se ssir matul il-ġurnata kollha u se jkun hemm il-prodott lokali tal-patata bħala l-attrazzjoni prinċipali. Fost l-oħrajn se jkun hemm qatt ta' bdiewa li se jispjegaw kif tinqala l-patata u se jiġi esibit makkinarju ta' dari li kien jintuża biex tinqala l-patata mill-luċuħ tal-art. Waqt din l-attività se jinbejgħu qatt ta' prodotti magħmula mill-patata fosthom sushi tal-patata u ġelat tal-patata. Waqt din l-attività permezz ta' għajnuna prezzabbli mill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Ministeru responsabbli mill-Kultura se jkun hemm ukoll numru ta' għannejja u żeffina tal-flamenco. Se jsir ukoll dberik tal-annimali, wirja tal-klib tal-Pulizija, filwaqt li l-mistiedna speċjali mix-xena tal-ispettaklu se tkun l-Ambaxxatriċi Maltija l-Eurovision, Christabel. Intant kull min se jattendi għal dan il-festival se jkun jista' jieħu biljetti biex dakinhar stess iżur it-tempji ta' Ħaġar Qimu l-imnajdra bil-prezz imnaqqas ta' €2.